Brażiljan ta' 23 sena kien arrestat fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta brabta ma' importazzjoni ta' madwar kilo sustanza suspettata droga kokaina b'valur fis-suq ta' madwar 125,000 euro. Investigazzjoni konġunta bejn taqsimiet tal-Korp tal-Pulizija u permess ta' intelligence-led policing, il-Pulizija identifikat lil din il-persuna li allegatament kienet se timporta f'Malta ammont konsiderevoli ta' droga. L-informazzjoni kollha miġbura. Il-persuna ġiet identifikata li kienet se tasal Malta matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fuq titjira minn Barcellona. Malli dan il-passiġġier niżel mill-ajruplan u daħal fis-sala tal-waslit huwa twaqqaf mill-pulizija u saret tfittxija fuqu. Mill-ewwel kien innotat li kellu xi ħaġa suspettuża taħt il-flok fejn irriżulta li kellu pakkett marbut ma' zaqqu bit-tejp u li fih kien hemm mal-kilo sustanza allegatament kokaina.